It-tim tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ingħata l-Outstanding Effort Award f'serata li premjat il-ħidma tal-uffiċjali pubbliċi li spikkaw f'ħidmietom matul is-sena li għaddiet. Dan it-tim huwa magħmul fost oħrajn minn tobba speċjalizzati, infermiera tal-emerġenza, fiżjoterapisti, radiografi, tekniċi u ħaddiema oħra tas-saħħa. Ma' TVM News, iċ-chairperson tad-Dipartiment tal-Emerġenza fl-Isptar Mater Dei, Patrick Farrugia, qal li f'Malta kuljum l-ambulanzi jintbagħtu għal madwar 150 pazjent f'kundizzjonijiet kritiċi, fil-waqt li d-Dipartiment tal-Emerġenza joffri servizz lil madwar 280 pazjent kuljum. F'Għawdex, id-Dipartiment tal-Emerġenza jara madwar 90 pazjent kuljum, waqt li fit-taqsima tal-emerġenza ta' tfal jidħlu madwar 100 tifel u tifla kuljum. Wieħed jisma' ħafna il-ħin ta' stennija li mhuwiex pjaċir tagħna, imma ovvjament il-każijiet ħanarawhom skont il-prijorità tal-każ, skont l-urġenza, minn ċertu każijiet jitolbu l-użu ta' 3 tobba u numru kbir ta' infermiera li ovvjament każijiet inqas urġenti ħajstennew ftit sakemm dal-każijiet ikunu qegħdin jiġu jarawhom. Apparti dan ir-rikonoxximent waqt din is-serata, ingħataw bost oħrajn fosthom il-Quality Award li jingħata lill-Bank tad-Demm, il-Best Green Initiative li ġie premjat lil Water Services Corporation u l-Project of the Year Award li ntrebaħ minn Sports Malta għal proġett ta' pixxina olimpika ġewwa Bormla. Il-Kap tas-Servizz Pubbliku Tony Sultana għal il-Bord ta' Ġudikazzjoni rċieva mijiet ta' nomini ta' livellu li ħafna li qal ikompli jikkonferma kemm bil-ħidma tal-uffiċjali pubbliċi l-amministrazzjoni tagħmel differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Huwa refera għal Public Service Expo fejn ġew diskussi l-ħiliet varji u li qal kienet importanti ħafna sabiex ġew evalwati l-ħiliet tal-preżent u kif dawn se jiġu imħarsa. Din iċ-ċerimonja saret taħt il-patronċinju tal-President Miriam Spiteri de Bono li qalet li l-uffiċjali tas-servizz pubbliku jridu jkunu sodi, imparzjali, bl-ebda mod politikament partiġani u bil-kuraġġ li jieqfu jekk ikun jidhrulhom li t-toroq magħżula jew proposti mhumiex fl-interess tal-ġid nazzjonali, filwaqt li apprezzat l-isforzi tas-servizz pubbliku li jipprovdu informazzjoni u servizzi online, qalet li m'għandhomx jintesew dawk li jew ma jafux kif, jew ma jħossuhomx komdi li jużaw dawn il-modi ta' komunikazzjoni.